Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-karattru ta' Batman jiġbed lajn kif wieħed jirfes l-MFCC f'taqali għal Malta kulinarja li mad-daqqatajn taħsbu li huwa magħmul miċ-ċikkolata bajda iżda li kkonfermawna li huwa kollu maħdum bix-xaħam. Il-Malta Chefs Society propju f'dan tmiem il-ġimgħa għaddejja b'edizzjoni oħra tal-Malta kulinarja fejn jittellaw qatt ta' kompetizzjonijiet ta' sessjonijiet varji fejn jidħol ikel imħejji minn chefs professjonali li jesponu t-talent u l-livell kulinarju li jkunu laħqu. Dan il-kompetizzjonijiet jinkludu ikel bil-majal ta' Malta, pasta dishes fejn l-ġin irid ikun magħmul minn żewġ kuluri u ikel kompost minn ħut li ma tantx jittiekel bħal ħamiema, ċintorini, skorfni u oħrajn. Waqt Malta kulinarja tittella wkoll kompetizzjoni tal-cook and serve fejn il-koki jippreparaw l-ikel fil-waqt li jkun hemm persuna li sservi lil mistiedna l-ikel f'ħin partikolari. Jittelaw ukoll kompetizzjonijiet bħal kaxxa magħluqa, il-mystery box fejn ix-chefs ma jkunux jafu l-ingredjenti u jridu jsajru spontanjament 3-course meal f'ħin ta' satejn. Insemmu wkoll il-kompetizzjonijiet li jitrattaw id-deżerti u l-kejkijiet li wkoll iridu jsiru mill-bidu sal-aħħar f'satejn. Il-ġurija għal dawn il-kompetizzjonijiet kulinari hija waħda internazzjonali komposta minn 3 Norveġiżi, 2 Ingliżi u 3 Taljani. Il-qofol tal-Malta kulinarja jintlaħaq it-tnejn meta jitħabbar ix-Chef of the Year. Dr. Paolino Xkembri, il-kap eżekuttiv tal-Malta Chefs Society, stqarmana lan tal-Malta kulinarja. Il-lan ewlieni tal-Malta kulinarja huwa li wara sentejn li jkunu ilhom jistennew minn waħda l-oħra huwa li jġibu l-platti li jkunu trenjaw fuqhom li jkunu għollew il-level tagħhom. Mbagħad hawnhekk jiġu jagħmlu ħanamlu hekk il-pjattaforma li ntuhom aħna biex ikunu jistgħu juru lin-nies u l-industrija x'kienu għamlu daw is-sentej u fejn waslu bil-standards. Il-Malta Chefs Society permezz tal-Malta kulinarja trawhem u tħares biex il-qudiem pajjiżna jerġa' jkollu mill-ġdid anki tim nazzjonali ta' chefs. Tlabna lill-President tal-Malta Chefs Society, Guido De Bono, jgħidilna għaliex dan huwa importanti. Huwa unur li Malta jkollha tim nazzjonali ta' chefs, huwa unur ukoll għax-chefs li jipparteċipaw. U dan hu lan tagħna li wara l-Malta kulinarja. Aħna nsibu dawk li jridu jkunu involuti f'dan it-tim u li ngħinuhom milli nistgħu ħalli aħna nkunu ukoll f'dik l-iskala ma' timijiet oħrajn barra minn Malta. U kif jgħid il-Malti fl-aħħar tal-mazzita issib iżbiba u qabel tlaqna ħadna bukkun u fil-veru sens tal-kelma kilna l-kirxa magħhom.